Il-Partit Nazzjonalista baqa mhux konsistenti dwar il-proġett ta' mina bejn Malta u Għawdex, filwaqt li fil-Parlament qalu li jaqblu mal-konnettività permanenti bejn iż-żewġ gżejjer, is-Segretarju Ġenerali Clyde Puli qal li l-Partit Nazzjonalista għandu riservi tiegħu dwar dan il-proġett. Dan minkejja li l-proġett tal-mina kienet ukoll waħda mill-wedit ewlenin fil-manifest elettorali tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar elezzjoni ġenerali. F'Konferenza tal-aħbarijiet dwar iċ-ċelebrazzjonijiet tal-Indipendenza, is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli qal li l-vot favur il-proġett tal-mina fil-Parlament kien soġġett għal bosta kundizzjonijiet. Meta aħna għadna il-qbilna fil-Parlament, aħna għadna qbilna suġġett għal. Ġifieri subject to. Puli qal dan meta mistoqsi dwar stqarrija tal-Partit Nazzjonalista li fiha talab li l-Gvern jippubblika l-istudji kollha lesti dwar il-mina, studji li kienu ilhom ix-xhur ippubblikati fuq is-sit tat-Transport Malta. Mistoqsi dwar dan mill-ġurnalisti Puli nqabad fuq siq waħda tant li għall-kuntrarju ta' dak li qalet l-istqarrija spiċċa jaqbel li l-Gvern jippubblika l-istudji li diġà saru. Saħansitra spiċċa jgħidilna li l-istqarrija kienet qed tagħmel referenza għal studji li għadhom mhux konklużi. L-istudji lesti ġa pubblikajthom. Aħna nitkellmu kif mhux lesti. U li mhux lesti.